Nhar 20 u 21 ta' Novembru, bħala djoċeżi se ninġabru għall-Assembleja Djoċeżana, laqgħa annwali li fiha wisqfijiet il-kleru ir-reliġjużi u l-lajċi flimkien se nfasslu l-ħidma għat-3 snin li ġejjin, bit-tema Il-Knisja f'Malta llum, komunjoni, parteċipazzjoni, missjoni. Inħeġġukom takkumpanjaw dan il-proċess bit-talb tagħkom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Jew nagħtu bidu għal din il-qudiesa llum jiġi ċċelebrat il-jum dinji tat-tfal u xtaqt illi nitolbu b'mod speċjali f'din il-qudiesa għat-tfal kollha fid-dinja kollha. Imma kif ukoll smajtu llum u għada fid-djoċesi tagħna għandna l-Assembleja Djoċeżana. Nitolbu wkoll għal dawk kollha involuti biex isiru l-għażliet it-tajba fil-pastorali għas-snin li ġejjin. U għalhekk din hija t-tieni intenzjoni li xtaqt li ninaqdu flimkien biex noffru din il-qudiesa u qegħdin nagħmlu il-qudiesa votiva għal ħtiġijiet speċjali fosthom laqgħat spiritwali u pastorali bħalmi l-Assembleja Djoċeżana. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-Anġlu l-Qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Sawab fuqna mulej l-ispirtu tal-fema, tas-sewwa u tas-sliem biex b'qalbna kollha nfittxu dak li joġob lilek u ninaqdu rieda waħda bejnietna biex nagħmlu lilu biss. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb tal-Makabin. F'dak iż-żmien waslu fil-belt ta' Modin il-messaġġiera tas-Sultan bl-inkarigu li jġelu n-nies jitilqu r-reliġjon tagħhom u jordnawlhom li joffru s-sagrifiċċji. U ħafna mill-Iżraelin resqu lejhom, imma Mattatija u wliedu inġemgħu għalihom weħidhom. Imbagħad il-messaġġiera tas-Sultan daru lejn Mattatija u qalulu: Inti rkab f'din il-belt, bniedem kbir u taġġieħ, imdawwar b'uliedek u ħutek. Mela jibda int l-ewwel wieħed u għamel dak li ordna s-Sultan, bħalma għamlu l-ġnus kollha, l-irġiel ta' Ġuda u dawk li baqa' Ġerusalemm. Hekk tkun intu wliedek fost il-ħbieb tas-Sultan, onorati b'rigali tad-deheb u l-fidda u doni oħra. Imma Mattatija olla leħnu u wieġeb: Imqar jekk il-ġnus kollha li qegħdin taħt il-ħakma tas-Sultan jisimgħu minnu u kull wieħed minnhom iħalli r-reliġjon ta' missierijietu u joqogħdu għall-ordnijiet tiegħu, jiena u liedi u ħuti nibqgħu mixin skont il-patt ta' missirijietna. Ħażin għalina jekk nitilqu l-liġi u l-kmandamenti. Ma nisimgħu qatt minn kliem is-Sultan
u ma nitbedux mir-reliġjon tagħna lejn ix-xelluk jew lejn il-lemin. Kif temm dan id-diskors wieħed ludi ħareġ quddiem kulħadd biex joffri s-sagrifiċċju fuq l-artal f'Modin skont id-digrit tas-sultan. Malli raħ ma tatija xel bil-adab u tqanqlu ġewwienih u far bil-qilla kif trid il-liġi u bġirja waħda mara l-fuqu u qatlu fuq l-artal. Fl-istess ħin qatel il-messaġġier tas-sultan li kien qiegħed jisfurzhom biex jissagrifikaw u ġarra fl-artal. U xel biżżelu għal-liġi bħalma kien għamel fi naħas li Żimri bin Salu. U mat-tatija imbagħad beda jgħajjat mal-belt u jgħid bil-ħenoli. Kull min huwa jura l-liġi u jrid jibqa' jżomm il-patt joħroġ warajja. U ħarab u wuliedu lejn il-muntanji u ħallew warajhom kull ma kellhom fil-belt. Imbagħad ħafna li kienu jħobbu s-sewwa u d-dritt niżlu fid-deżert biex joqogħdu hemmhekk. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Sam responsorjali lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Alla, il-mulej Alla tkellem u sejjaħ l-art. Minn fejn titla' x-xemsa fejn tinżel, minn Sion, il-ġmil tagħha, Alla wera id-dija tiegħu. Flimkien lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Iġimgħu il-ħbieb il-quddiemi li jagħmlu patt miegħi bis-sagrifiċċju u jħabbru smewwiet il-ġustizzja tiegħu għax Alla nnifsu jagħmel il-ħaqq. Flimkien lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Għati l-Alla s-sagrifiċċju tarat il-ħajr u rott lil-għoli l-wedid tiegħek. Imbagħad sejjaħli f'jum id-dwejjaq. Jien neħilsek u inti tweġġaħni. Flimkien lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Illum la twebsux qalbkom, iżda jisimgħu leħen il-mulej. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu wasal qrib il-belt ta' Ġerusalemm u kif ra beda jibkiha u jgħid: Mhux li għaraft imqarint ukoll f'dan il-jum x'inhu taġid għalik, imma issa danu moħħbi minn għajnejk. Għax għad jiġi żmien fuqek meta l-edewwa tiegħek idawruk brampa u jgħalquk minn kull imkien u jrossu fuqek minn kull naħa u jġarfu lilek u lil uliedek fik u ma jħallux fik ġebla fuq oħra talli ma rafx iż-żmien ta' żjara li saritlek. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-qari li smajna illum itina il-mistoqsija jekk aħna aħniex nagħmlu l-għażliet it-tajba fil-ħajja tagħna. Fl-ewwel qari Mattatija qed jiġi sfidat biex ibda int l-ewwel wieħed, kun int l-ewwel wieħed illi tikser it-twemmin tiegħek u tobdi lis-sultan u jerġa' jgħidlu tkun int u wliedek fost il-ħbieb is-sultan biex imbagħad nonorak b'deb, fidda u doni oħrajn. L-enfasi fuq ibda int l-ewwel u tkun int u wliedek. Kemm huwa qawwi dan il-ftit kliem meta niġu għall-għażliet. Li tkun int l-ewwel u li tkun int illi tagħmel id-deċiżjoni l-għażla tajba jew ħażina. U allura
il-qari kollu tal-lum qed ipoġġilna l-għażliet li aħna nagħmlu f'ħajjitna bejn dak li huwa tajjeb u dak li huwa ħażin. U bejn dak li huwa tajjeb u l-aħjar illi jsir. U għalhekk qed nitolbu b'mod speċjali anki għall-Assembleja Doċeżana llum. Għaliex l-għażliet ikunu ħafna drabi kollha tajbin. Imma mbagħad tittażel il-prijorità l-aħjar għażla. U hemmhekk irridu ħafna talb u rridu l-għajnuna tal-erf tal-Ispirtu Qaddis ta' Alla biex jiggwidana fuq l-għażliet l-aħjar, it-tajba imma l-iktar li hemm bżonn fil-mument preżenti. Hija għażla wkoll xi kultant kif smajna fl-ewwel qari wkoll bejn dak illi inti bih se tagħti xhieda u dak illi inti se tagħti eżempju ħażin jew Alla ħares qatt skandlu bih. Hija l-għażla li kull bniedem fil-ħajja tiegħu kuljum irid jara x'responsabbiltajiet għandu, pereżempju l-ġenituri lejn it-tfal. Biex inti tagħti xhieda tajba u mhux tagħti skandlu quddiem uliedek. Ma tistax tistenna li t-tfal jitilgħu għalhekk qed nitolbu anki għalihom illum mhux biss għall-ħtiġijiet materjali imma anki għall-għajnuna spiritwali għall-formazzjoni tagħhom. Ma tistax inti tajt lit-tfal tiegħek biex jitolbu biex imorru l-quddies biex jersqu għas-sagrament tal-qrar jekk dawn qatt ma raw lilek l-ewwel illi tmur l-quddies, illi tieqaf fil-ġurnata titlob, illi inti tfittex u tagħmel ftit ħin adorazzjoni, li inti tersaq lejn is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni. U allura ovvjament ix-xhieda l-għażla ta' xhieda tajba quddiem dawn it-tfal u quddiem xulxin. Għax kollha kemm aħna għandna bżonn din ix-xhieda tajba. L-għażla wkoll bejn dak illi Alla jitlob minna jew nkella xi bniedem ieħor fid-dinja jkun qed jitlob minna. Kif smajna anki fl-ewwel qari, is-sultan li qed jagħmel din il-pressjoni fuq Matatija biex jobdi lilu iktar milli lil Alla. U allura anki li nagħmel mistoqsija jiena lil min qiegħed nagħżel lil Alla il-vuċi tiegħu jew il-vuċi tal-bnedmin jew ta' xi bnedmin fid-dinja. U allura niġu anki għal dik li hija għażla jekk kienu x'qed nagħżel l-erf u l-grazzja ta' Alla f'ħajti jew nkella kienix qiegħed nagħżel il-ħażen u d-dnub. Il-ħażen u d-dnub jalaqna fina nfusna, jalaqna fil-jien tiegħi jew fil-jien u aħna ta' bejnietna fil-ħażen. Mentri it-tajjeb jiftaħna għall-grazzja ta' Alla u mhux biss il-jien u aħna imma l-jien u aħna fil-grazzja ta' Alla għal-ġid tagħna. U allura tajjeb li anke nistaqsu lil nfusna bir-responsabbiltajiet li aħna għandna jekk aħniex qed nagħmlu l-għażla ta' twemmin fil-ħajja ta' kuljum, jew nkella jekk hux qed nagħmlu għażliet oħrajn ta' mingħajr Alla, jekk Alla huwiex parti preżenti mill-għażliet li nkunu qegħdin nieħdu f'kull ġurnata. Għax imbagħad anki l-Vanġelu li smajna llum illi qed tissemma il-belt ta' Ġerusalemm illi jibkiha Ġesu għax ma għarfitx iż-żmien. Xi kultant anki dak li huwa tajjeb, anki dawk li huma għażliet tajbin, titissibilhom il-prijorità l-aħjar mod u l-aħjar żmien ukoll biex inti tarafhom u twettaqhom. U għalhekk dan jitlob ħafna disċerniment, ħafna talb. U l-verità ir-rida ta' Alla dak li Alla jrid minna insiru nafuha meta niltaqgħu flimkien, meta nkunu assembleja. Għalhekk assembleja Dioċeżana, għax meta niltaqgħu flimkien il-verità mi qiegħda f'ħadd minna imma qiegħda fit-talb ta' bejnietna, qiegħda fid-diskussjoni ta' bejnietna, qiegħda fil-sim tal-esperjenzi ta' bejnietna
u fl-imkien insibu dak li l-Ispirtu Qaddis ta' Alla fl-għaqda ta' bejnietna qiegħed jorina. U dina mhux biss fl-Assembleja Dioċeżana imma anki fil-familji. Anki meta bej grupp ħbieb iridu jiddeċiedu jagħmlu għażliet fil-ħajja tagħhom. Anki verament anki fuq livell vokazzjonali, fuq livell personali li nistaqsi fit-talb tiegħi lil mulej xi trid minni. X'inhi l-għażla li trid minni llum? Xi tridni nagħmel minn dolodu sal-lejla? Xi tridni nwettaq matul din il-ġimgħa? Ejja lek inkomplu nitolbu f'dil qudiesa biex bħala nsara nkunu kapaċi nagħmlu għażliet tajbin u nkunu anki ta' dawl għal xulxin f'għażliet tajba tal-proxmu tagħna. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Jew issa flimkien inresqu t-talbiet tagħna minkejja n-nuqqas ta' fedeltà tagħna il-mulej jibqa' jżur il-poplu tiegħu jistiednu għall-indiema, inresqu qudiemu dawn it-talbiet tagħna u wara kull talba ngħidu ħen għall-poplu tiegħek mulej. Ħen għall-poplu tiegħek mulej. Meta l-Knisja tersaq quddiem l-artal tiegħek niedma u sobiena nitolbu ħen għall-poplu tiegħek mulej. Meta dawk li jmexxu il-popli ma jirrispettawx il-liġi tiegħek u l-libertà tal-kuxjenza nitolbu ħen għall-poplu tiegħek mulej. Meta id-tbatija u l-inġustizzja ma jmissux il-qalb tagħna u jiftħuha għal iżjed ġenerożità nitolbu ħen għall-poplu tiegħek mulej. Meta aħna inwebsu il-qalb tagħna għal kelma tiegħek nitolbu ħen għall-poplu tiegħek mulej. U Alla li bat l-Ispirtu Qaddis tiegħek bħal nar jaqbad fi qlubna, għatina nitolbuk li qatt ma ninaqdu, qatt ma ninalqu għall-grazzja tiegħek u nfittxu li nagħmlu biss dak li joġob lilek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għad tifiru glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej jixħed ħarsa ta' tjieba fuq l-offerti tal-qaddejja tiegħek permezz tagħhom għatina l-grazzja li nefhmu sewwa u ngħidu bil-fiduċja dak li hu ta' ġid u dritt quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddu lek ħajr. Għax int bibnek il-għażiż bħal moġbok taħlaq il-bniedem, hekk ukoll fit-tjieba tiegħek ridt iġġeddu. Għalhekk tassew jisħoqlok li lejjaq kollha jaqduk, il-mifdijin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk għalenija. U aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda flimkien intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħaj il-ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek Mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, inroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokwan tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqha fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien u bil-qalb ngħidu it-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi la tħaresx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina u Alla ħanin li s-sagrament imqaddes li rċevejna iwettaqna biex namlu r-rieda tiegħek u jenna nkunu xhieda tal-verità kullimkien bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Illum qed nikkommemmoraw il-25 anniversarju mill-ftuħ tal-ewwel Second State Shelter fih dan Fondazzjoni SEP. Fuq kollox niċċelebraw il-ħidma li għamlu dawk li ħadmu f'dan il-qasam. Matul dawn il-25 sena għena diversi nisa illi kienu qegħdin jgħixu f'sitwazzjonijiet ta' violenza domestika. Illum bħala parti minn din iċ-ċelebrazzjoni ikkommemorajna wkoll dan il-ġnien, is-Secret Garden. Hija wkoll okkażjoni fejn komplu nissiġillaw il-kooperazzjoni bejna bħala amministrazzjoni mal-Knisja. Ta' pjaċir kbir għalija li nkun f'dan l-ambjent straordinarjament sabiħ, ġnien, tranquill. Li huwa spazju fejn in-nisa wkoll jistgħu jsibu paċi. Iħossuhom safe, maħbubin, iħossuhom il-qwajn. Ħalli bekk ikunu jistgħu jirkupraw iktar minn dawk id-diffikultajiet kollha li jkunu għaddew minnhom u jibdew jgħixu ħajja il-bot mill-abbuż kif jixraqilhom. Nawgura li dan il-post ikompli jitrasforma ruħu bħala safe haven għal ħutna. L-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesejna u wieqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issew dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif is-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubitna bħalma nafru l-minuħa tijarina daħalniex fit-tiġrib zaħlisna mid-deni għammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna għammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna għammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna għammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna għammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna għammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna għammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna għammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna għammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna għammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna għammen. Glorja l-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma urina li inti jomna li kismajt talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu aħfrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħat jarina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni għammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna għammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna għammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna għammen. Slima lik Marija grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna għammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna għammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna għammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna għammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna għammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna għammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna għammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma urina li inti jomna li kismajt talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu aħfrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek.
It-tielet misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiem. Issirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-semek da fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum offrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħat jarina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni jammen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marja Santissima urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum offrinna dnubietna bħalma nafru minuħat jarina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi memlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa
u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħat jarina b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna ħarisna minn nar tal-infern. Hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina. Slima lik Sultana, tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu b'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħat jarina b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija.
mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu l-qattal btana, missier eterna Alla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om mit-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tar-rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. aħfrilna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati li inna għaddija tijak muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġeraw fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Om qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pesani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.